Jumejn ilu morna nistaqsu lis-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri, iżda dan ma rispondix. Ħajkun hemm xi ħadd li jerfa' responsabilità politika, il-Ministru tal-Finanzi inti ħaterfgħu responsabilità għal dak li qedtu li ma jaqbilx mal-fatti li ġraw. L-għonet nerġa' ngħidlek inti kwotajtuna ħażin lili. Issa ġejna quddiem il-Ministeru tal-Finanzi fejn ġewwa ser nittamaw biex nistaqsu lill-Ministru Scicluna dwar jekk hux se jerfa' responsabilità għar-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea. Naraw. Bonġu, għaw il-Ministru Scicluna jekk jogħġbok biex tistaqsu mistoqsijiet. Mhux jagħtaw. Wara li pruvajna nistaqsu jekk il-Ministru Scicluna u x'qiegħed hemm biex nistaqsuh fuq il-konklużjoni tal-IBA li jurew nuqqasijiet kbar fl-FIU u l-ksur tal-liġijiet Ewropej bqajna nistennew. Iżda wara li qadna fir-reception morna nkomplu nistennew biex jiġi xi ħadd mill-Ministeru jkellimna jew inkella li jiġi l-Ministru stess. Iżda l-ħin għaddej u ħadd għadu ma tfaċċa. Naf li mhux problema tiegħek essaġġ, imma ġej xi ħadd ikellimna biex fil-kasar xejn nistennew għalhekk ta'. Ma għandna naqra nistennew għalhekk. Naf li mhux tort tiegħek essaġġ, imma ħajinżel xi ħadd biex forsi għandu jinżel xi ħadd ġifieri nistennew ħaġa oħra. Imma niżel ħadd. Alright. Jekk tista' forsi tirġa' biex naraw jekk hux ħajinżel xi ħadd għax fil-kasar xejn nistennew. Wara diversi drabi oħra fejn is-segretarja pruvat iċċempel l-uffiċini tal-Ministru fis-sulari ta' fuq biex jinżel xi ħadd ikellimna fir-reception baqa' ma niżel ħadd. Għalhekk, wara li pruvajna kull attentat, ħriġna barra mill-Ministeru mingħajr ebda risposta. Is-segretarjat tagħhom. Issa bla risposta. Issa bla li aħna li maqsum sulari. Alright, forsi nirġgħu Grazzi. Ġejna nistennew għamilna numru ta' ħin nistennew hawnhekk fil-waiting room fir-reception ukoll ċemplu lil ta' fuqhom jidher li bla risposta ta' xejn, ovvjament aħna ser nibqgħu nagħmlu xogħolna biex forsi nistaqsu lill-Gvern Laburista, partikolarment il-Ministru tal-Finanzi Scicluna, min se jerfa' ir-responsabilità wara r-rapport ta' kundanna mill-Awtorità Bankarja Ewropea fuq l-investigazzjoni tal-FIU dwar il-Bank Pilatus. Darin Karabot għal Net News mill-Belt Valletta.